Dead Man Walking ek irrefera għal-kap nazjonalista Bernard Grek l tal-gazzetta Molta Today fil-ħarġi taħħa tal-erba, dan b'referenza għad-djufija fit-tmexxija ta' Grek u tal-Partit Nazjonalista li kiexef l-incident tal-gazzetta nazjonalista fil-Hamrun fej dan matħalli xidħol fil-propieta tal-Partit stess. Saxħartim wara il-kas u l ġlida violenti li s-seħħet fej ta' Grek stess indarab serjament u kellu jiġi operat fil-Star Materdej, kem il-Kap Nazjonalista kifu kol il-Partit Nazjonalista ma' li s kelma wahda hlif għal-stqarja il-ġima fejtħabbar li l-kazin kien għetjina la' temporanjament. Il-motodej għalet li il-fat li l-Kap Nazjonalista ma' tħallix jidħol fil-gazin tal-Partit tiegħu mil-Barmen u umiljazzjoni tal ola level. Li torjal nota kif reazzjoni brabta ma tal incident mill partit Nazzjonalista kienet waħda fjakka, tant li fil-bidu is segretario Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino it tanta jimminimizza l-incident violenti billi għall li kienem nuqqas ta' Il-nota li ħames wara il partit Nazzjonalista ħarist għarrija xotta ta' sentenza waħda bis fejn tqal li l-każin ta' din il-lokalità ingħalaq b'mod temporanju. Int'għalli lebda kelma ta' solidarieta mal partitarju li weġġa u li kellu jieġi operat jew lebda kundanna għal din il-violenza mu waslet min grek jew mill partit nazjonalista. L-editur tal-gazzetta bl-Inglis jennota in li dak li jmexċi il-kazin nazjonalista kellu l-ardir li jajt l-kap nazjonalista biex jibqa barra b'dan juri innu għas ta' li għandu Bernard Grek fil-partit tijaw stess. Id-għalli Grek falla bħala kap biex iżom l-eruq nazjonalisti ma' preferenza għal-fazzjonijiet li għadhom jiddominaw l-partit fl-oppozizjoni fil-fat l-aggressjoni violenti fil gażin nazjonalista tal-ħamrun u rrit il-ġlit intern bej il-vari fazzjonijiet il-motu dej innutat u koll li din il-firda il-legat tal-elezzjoni tal-kap fil-sajf ta' tlet-sinniglu. L-editur għallet tmexxija ta' Grek mish karizmatika u mit-telfa elettorali storika ta' s-sena l oħra għal-Partit Nazjonalista, il-pozizjoni ta' Grek i' izzjat i komplikata e kif bosta partitarji jistennaw li jimbidel. Il-gazzetta għallet li l-istatura tal-Kap Nazjonalista li' deskrittu bħala Dead Man Walking u kol intfit minn Roberta Mezzola innu qastat meċxija min grek skont il-molto ħareġ ħareċ u koll li fizzmin izħana strema tal-axħar ġimat meta i-propona li il-liberalizza issu tal-elettriku proposta li ġiet i-kritika ta' minn kullħat. Il-gazzetta kullħat fl-axħar xur kienet u koll rapportat kif skont source interni it-meċxija imħawda u dajfa ta' grek dittiġi enfasizzata fid-dar ċentralistess tant li ġim bħala pala il-Kenwood preferenza għal mixer tal-ċina. L-edzorjal tal-Molto Today għala billi għal-liddar li tassu għanda problema ta' veru.